Iż-żewġ tiraturi Maltin waslu f'Pajjiżna kmien is-Sibt wara nofsinhar. William Katkuti u Nathan Nixwiereb sabu folla sabiħa tistennihom fosthom il-familji tagħhom, diriġenti tal-Kumitat Olimpiku Malti, kif ukoll il-mezzi tax-xandir. One News kellem maż-żewġ żgħażagħ dwar l-esperjenza tagħhom fil-Federazzjoni Internazzjonali tal-Isparar, l-ISSF World Cup 2012. Suċċess ieħor ma li kelli, darba tal-fidda kelli skor tajjeb ħafna. Kuntent ħafna bil-performance li kelli hemmhekk. Issa li jmissu. William Katkuti klassifika it-tieni f'din il-kompetizzjoni filwaqt li Nathan Nixwiereb li għad għandu biss 15-il sena ikklassifika fir-raba' post tad-double trap. Kienet esperjenza kbira ħafna li għax dan għamilt pass ieħor f'ħajti, suċċess ieħor. Issa nara kont ngħid li kelli l-aħjar sena s'issa din aħjar dis-sena bdiet. Kellu bżonn nibqgħu sejrin hekk, kemm jiena u kemm William morna tajjeb ħafna.